Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati 50 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 51 persuna biex bekk il-każi attivi f'Malta u Fgħawdex issa naqsu b'wieħed u jammontaw għal 635. Dawn l-aħħar numri ta' sitwazzjoni tal-pandemija joħorġu minn fost 3278 swab test li saru fl-aħħar sigħat. Permezz ta' post fuq Facebook, l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fit-taqsima tal-kura intensiva f'Mater Dei fl-aħħar sigħat daħlet persuna oħra li tinsab f'qagħda kritika minħabba sintomi tal-coronavirus. Dan ifisser li issa hemm żewġ persuni fl-ITU. Dan fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa il-pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei neżlu għal 27 persuna. U wara li fl-aħħar ġimgħa pajjiżna tilef 5 persuni bil-virus li 3 minnhom mietu fi 3 ijiem konsekuttivi, fl-aħħar 24 siegħa il-pandemija ma ħallit ebda fatalità biex bekk it-total ta' mwiet baqa' jammonta għal 440. Intant, meta s'issa tlaqmet iktar minn 90% tal-popolazzjoni Maltija, jista' jagħti il-każ li dan in-numru ta' persuni mlaqma ma jkomplix jitla' wisq għaliex fl-aħħar 24 siegħa ħadu l-vaċċin biss total ta' 376 persuna li madwar 100 minnhom kienu persuni li ħadu l-ewwel doża. Dan juri tnaqqis sostanzjali minn numri li konna mdorrin naraw minn jum għal ieħor hekk kif mat-total ta' dawk imlaqma b'mod sħiħ fl-aħħar sigħat żdiedu biss 204 persuni oħra.